Il-ġimgħa ġew preżentati l-miżuri ġodda li se jkunu introdotti fir-residenzi tal-anzjani u li se jidħlu fis-seħħ mit-3 ta' Lulju. Mis-Sibt fil-fatt iż-żjarat se jkunu jistgħu jsiru filgħodu għal siegħa u siegħa u nofs wara nofsinhar. Il-ħinija taż-żjarat mhux se jkunu fissi u kull residenza se tkun qed tiddeċiedi il-ħin minħabba li kull dar tal-anzjani se tkun qed timxi skont l-eżiġenzi tal-ġurnata tagħha. Intqali għal kull żjara importanti li l-persuni jibqgħu bil-maskra u li jkunu ħadu il-vaċċin. Il-massimu ta' persuni li jistgħu jżuru l-anzjani huwa dak ta' 2, iżda mhux bil-fors ikunu ġejjin mill-istess residenza. Tħabbar ukoll li mit-19 ta' Lulju l-anzjani se jkunu jistgħu jibdew joħorġu waħedhom bl-appell jibqa' biex l-anzjani li jagħmlu dan ikunu kawti u jħarsu lilhom infushom u l-ta madwarhom. Minn dak il-jum se jinfetħu mill-ġdid in-night shelters u se jitneħħew ir-restrizzjonijiet tal-anzjani li jmorru fiċ-ċentri ta' matul il-jum. Intqal li huwa importanti li ġewwa il-maskra dejjem trid tintlibes. L-appell huwa sabiex qraba li mhux imlaqma ma jidħlux fil-kmamar tal-anzjani. Dan għandu jsir b'rispett mhux biss lejn il-persuna li marru jaraw imma wkoll lejn il-persuni li jkunu jinsabu fl-istess kamra jew dar tal-anzjani tal-persuna għażiża tagħhom. Mill-informazzjoni li ngħatat tul il-konferenza tal-aħbarijiet intqal li 99% tal-anzjani f'San Vincenz issa huma mlaqma filwaqt li 97% tal-anzjani li jinsabu fid-djar tal-anzjani ukoll ħadu il-vaċċin.